Tul dawn l-aħħar ġimgħat il-mezz pjuttost ġdid ta' trasport tal-scooters elettriċi magħrufa aħjar bħala e-scooter qed issir aktar popolari fit-toroq tal-bliet u l-irħula Maltin. Kien għalhekk li Transport Malta ħasset ħtieġa li taħdem fuq setta regolamenti sabiex dawk li jużaw dawn l-għamla ta' scooters jagħmlu dan b'mod sigur. F'konferenza stampa ġie spjegat kif tul dawn l-20 jum Transport Malta se tmexxi konsultazzjoni pubblika dwar sensiela ta' regolamenti ġodda li ħolqot fuq l-istess leġiżlazzjoni taċ-ċikliżmu. Fost ir-regolamenti li qiegħda tipproponi hemm li kull scooter irid jiġi rreġistrat mal-awtorità ta' kull sena tkun trid titħallas il-liċenzja ta' €25 flimkien ma' polza tal-assigurazzjoni. Meta rajna dan il-qafas provajna nilqaw kemm jista' jkun għas-sigurtà ta' l-utenti kollha u fosthom hemm il-neċessità li l-vetturi jkollhom dawl adekwat, illi n-nies jilbsu high visibility vests bej il-ħin fil-għaxija u tajna speed limits differenti skont fejn ħajinsaqu. Qed ikun propost li l-scooters ma jinstaqux f'toroq arterjali u distributorji u dawk li jużawhom għandhom jgħaddu minn toroq sekondari u minn rotot li jintużaw miċ-ċiklisti. Transport Malta qed tipproponi wkoll iddaħħal multi għal min ma jimxix ma' dawn ir-regolamenti. Ġew identifikati n-numru ta' kontravenzjonijiet fosthom għal min isuq e-scooter waqt li jkunu bil-headphones u li jinstaqu e-scooters mingħajr ma s-sewwieq ikollu liċenzja tas-sewqan. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borch sostna li l-Gvern ma setax jibqa' bil-qiegħda u ma jagħmel xejn dwar mezz ta' trasport alternattiv li kull ma jmur qed isir dejjem aktar popolari. Ma nistgħux naqbdu ninjoraw li hawn min jixtieq jagħmel użu minnhom, anzi għandna nħeġġuhom, però jridu jagħmlu da b'mod tajjeb. Irridu niftakru f'dawk in-nies li qed jimxu fuq dawk il-bankini, fuq dawk ix-xtajtiet, irridu naħsbu wkoll f'min qed isuq il-karozza u jsib vetturi bħal dawn quddiem wiċċu, però anke għal min qed jagħmel użu minnhom. Jiġifieri s-sigurtà ta' min ħajjagħmel użu minnhom hija wkoll kruċjali. Il-Ministru Borch kompla jispjega li sa issa ftit hemm pajjiżi li ħadmu fuq leġiżlazzjoni tat-tip u minkejja li hemm pajjiżi li kienu reattivi, Malta ma xtaqx timxi fuq dawn il-passi u qed taħdem fuq qafas li jħares l-interessi komuni ta' kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.